Fjum ħattilajt bosta inġabru hawnhekk fil-lokalità tal-Boromla sabiex isegwu it-tradizzjoni tal-Irxoxt u jżommu din it-tradizzjoni Maltija ħajja. F'temp mill-isbaħ fil-jum ħattilejt kienu ħafna li nġabru fil-belt ta' Bormla sabiex isegwu l-proċessjoni ta' Kristu Irxoxt b'din il-festa il-qofol ta' ċelebrazzjonijiet tal-ġimgħa mqazza għal din is-sena. L-istatwa tal-Irxoxt inħarġet mill-Knisja Kolleġġjata tal-Immakolata Konċizzjoni għal ħabta tad-9 ta' dalgħodu u ntlaqet minn folla sabiħa ta' nies b'ċabċib li ħonqu it-toroq Bormliżi. One user iħila lejn din il-belt u seta' jara l-atmosfera sabiħa li ġimmaħa din il-proċessjoni tradizzjonali. Tkellimna wkoll ma' wħud minn nies li kienu hemm u staqsejnihom xi tfisser lihom din it-tradizzjoni. Bla dubju spikkat l-adorazzjoni tagħhom lejn din il-festa reliġjuża bil-frażi ewlenija tkun l-ikbar festa. Il-festa tal-Irxoxt hija festa sabiħa immens, speċjalment bħallum l-inserta temp sabiħ ukoll. Huwa sabiħ li nduru naraw it-tradizzjonijiet tagħna l-Maltin l-ewwel ħaġa. Dejjem hawn inżilna aħna bħala familja kollha jien ħuti huma ummi u missieri wkoll dejjem hawn niżluna. L-ikbar Irxoxt nista' ngħid għax minn Malta kollha jinżlu għalih. Nintaqgħu ma' ħafna nies Bormliżi li ma joqogħdux hawn, imma nintaqgħu għax id-dem tiegħek huwa hawn ifhimlaw. U neħdu gost għax festa ferriħija u naħdu gost kulħadd. Dil-festa dejjem ġejna minn mindu kont tfal memorji sbieħ għandi. Għax jiena nħobbu fl-proċessjoni ta' Bormla. Nħobbu niġu kull darba u hekk għax hawnhekk hawn il-kotoniera ifhimni għandek Bormla, Albergo u Lisla. Jisek tolqot it-tlet naħat u daw jisom dikna ġirja u hekk. Illi niġġi hawn minn kont tifel żgħir missi minn Bormla u dejjem nieħu pjaċir nara l-Irxoxt. It's quite special, isn't it really? We really enjoy it. We seem to come every year. Il-bambini permetta ħafna ħajja. Notu pjaċir il-Bormliżi, kottonera speċjalment. Il-proċessjoni tal-Irxoxt laħqet il-qofol tagħha bil-ġirja tal-istatwa li tissimbolizza l-qawmin ta' Ġesu Kristu bil-banda ddoq il-marċi Brijużi. F'dan il-mument taraw koll is-sodisfazzjon tar-reffija li kollox għadda b'wiċċ il-ġid wara l-ġirja tradizzjonali.